Il-kontijiet tad-dawl u l-ilma għal ħafna huma pjaga li tolqot l-aktar lil faxxa vulnerabbli tas-soċjetà, ġifieri dawk li għandhom dħul baxx ħafna. Fuq il-Breakfast News ta' One, l-idrologu Marco Cremona juri tħassib serju fuq it-trasparenza tat-tariffi tad-dawl u l-ilma maħruġa mill-Awtorità Maltija tar-Riżorsi. Sa nista' ngħid huwa diffiċli ħafna biex jiena bħala persuna interessata u naħdem tas-settur noħroġ informazzjoni ċara dwar jien nafek il-kont tal-ilma jiswa ġi euro nofs il-metru kubu. Kemm minnu hija l-ispiża ta' reverse osmosis, kemm minnu l-ispiża tal-Water Service Corporation biex jittella l-minn taħt l-art. Marco Cremona jsostni li l-iskemi tal-gvern biex ħajru nies jużaw enerġija alternattiva mhumiex jgħinu lil nies li qegħdin friskju ta' faqar. Nisimgħu diversi drabi dwar skemi ta' photovoltaics. Kemm ikunu aċċessibbli għal dak tip ta' familja vulnerabbli? Bħalma rajna dal-nies li qegħdin fil-faxxa they're getting by with the bare minimum. Ġifieri dawn ma jkunux tip ta' nies li most probabbli m'għandhomx id-dar tagħhom. Cremona jgħid li huwa diffiċli li familja bidħul baxx tinvesti f'pannella solari minħabba li ma jkollix 6,000 euro cash u li l-iskemi li qed jitħallsu mit-taxxi tal-poplu mhumiex qed jibbenefikaw minnhom in-nies li l-aktar għandhom bżonn għajnuna. Illi l-gvern ovvjament mill-flus tan-nies f'forma ta' taxxa ta' grants illi l-aċċess għalihom huwa għas-senjur. L-Awtorità Maltija Riżorsi, issostni Cremona, għandha l-obbligu li tgħallem lill-poplu Malti dwar miżuri biex jonqos il-konsum tad-dawl u l-ilma, anke jekk dan ikun ifisser telfa l-Eni Malta u l-Water Services Corporation.